Is-sokta jistiet il-pis fuq il-professjonisti mediċi kif il-paġina ta' Facebook tas-saħħa ħabret l-instabu 121 każ ġdid pożittiv ta' Covid-19 fil-waqt li fiequ mill-imxija 122 persuna. Il-każijiet attivi issa huma 2126. Il-total ta' persuni li fiequ huwa dak ta' 5702 fil-waqt li t-total ta' każijiet minn Marzu l-hawn huwa dak ta' 8134. L-imxija sa issa ħallet 95 vittma fil-waqt li fl-aħħar ġimgħa rajna 21 fatalità. Mill-150 rapportati il-ġimgħa 111 il-każ li għadu mhux magħruf minn fejn ħadu il-virus. Intant mill-bqija tal-każi 25 huma qraba ta' każi pożittivi, 9 li huma kollegi ta' każi pożittivi u 5 li huma individwi li kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi. Dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-imxija f'pajjiżna kienu numru ta' tobba u professjonisti li fl-aħħar jiem appellaw lill-Gvern biex ipoġġi l-ewwel bħala priorità saħħet il-poplu. Waqt programm fuq stazzjon lokali tkellem il-professur Albert Fenek fejn appella lill-Gvern Laburista biex jieħu ħsieb tassew is-sitwazzjoni preżenti. It-tobba u l-assoċjazzjonijiet mediċi kollha itambru li l-Gvern għandu jieħu ħsieb is-sitwazzjoni u ma qed jieħu ħsieb xejn. Qed jagħti impressjoni ħażina ħafna, qed jorganizzaw festi għal-miliet l-ikbar ħaġa arroganti u inkredibbli li għandhom għandi soluzzjoni għal-problema kollha. Infejqu għad soluzzjoni wara ġimagħtej. Kull membru tal-kabinett għandu mur jaħdem Mater Dei. Jagħmel ġimgħa l-ITU u ġimgħa l-IDU. U malajr ibidlu l-opinjoni tagħhom li ma jieħdux il-parir. Il-ġimgħa l-professur Gawċi ħabbret li preżentament hemm il-fuq minn 200 persuna li qed jingħataw il-kura għal Covid-19 fl-isptarijiet bis-sitwazzjoni tkompli titfa' aktar pis fuq is-settur tas-saħħa.